Gadget som är djuplig kom in. Vodafone. Ringraziamo il Vodafone tala in una fa' ovviamente al dan l'ahar service di prop dunna. Le smartphone squalla al dan il program. Vodafone. Ringraziamo gli sponsors di Uma Vodafone. LG G2 Plan, l'iPhone 5C, io ho il Nokia Lumia, l'iPhone 5C, l'HTC One o Samsung Galaxy S4. Nisabu Freshers Week l-Università fej ħanamlu kompetizjoni jisima Text Me Blind. Mhux jiena ħanitkellem fuq dawn il-prodotti imma il-fans ta' gadgets. Interessanti semmejt il-front-facing camera, għax l-LG għandu 0.1 of a pixel here. Well, iOS 7, I'll give it a harsh 7. 7 as well. Samsung Galaxy Note 3, fl-opinjoni tiegħi wieħed mill-iktar smartphone b'saħħithom li hawn bħalissa fis-suq. Intkom lesti? Għandkom kwarta fuq kull mejda, fimtu? Apple meta raw li l-idea ta' mobile phone b'ħafna kuluri qed isir popolari, ħarġu il-verżjoni tagħhom. 2013 se noħra brillanti għat-teknoloġija tal-smartphones. Il-futur jinsab magħna. Personali qatt ma mortx inġib wieħed għalija jmissni għax vera komdu. Kif nafu Samsung jħobbu jħabru devices il-ġodda tagħhom żewġ events. L-Ajfa Fair ta' Berlin li aħna dejjem inkunu hemm, kif ukoll il-mobile device launch ta' Spanja. Din li għandi palissa warajja hija l-friża li ħadtkun id-dar tiegħi. Ġo fiha ħanittestja dawn il-gadgets. Sa fuq din it-teknoloġija fej mobile li jkellmek lura, ħanaraw in-nies x'jaħsbu. Do you know who Siri is? Siri. Yeah, I know, the iPad application you mean? Lum ġibt ħafna aċċessorji miegħi e ħataraw xemm fis-suq. Kompetizjoni ġdida f'gadgets ibatu SMS fuq 5061 5065 u għajdulna x'numra u tliet modelli ta' smartphones di l-istamp. Kompetizjoni ġdida għal-gadgets ta' fuq xi ħadd li għadu juża mobile antik palda, jew palda. Mela, il-device għandu valur ta' €729 u għandna exclusive discounts ma' min japplika għal Vodafone Red Plan. Nawek għandi żewġ devices, għandi l-MiFi device u l-internet. L-HTC One huwa wieħed mill-high-end smartphones li jawfa lissa fis-suq. Hawnhekk għandna l-LG L52 u l-BlackBerry Z. Issa għandna phones pa' Samsung Galaxy S4 li huwa high-end smartphone raħas €100. L-aħħar ġranet il-Vodafone għadak fil-lonġat il-4G, ftit mumenti wara li ħareġ il-4G, għadna kirriġivejna skos mobiles illi jaċċettaw il-4G. Edina hawnhekk kont il-Vodafone u fidej għandi propju il-famuż Samsung Galaxy Note 3. Fil-fatt impressjonata ħafna biċ-ċarizza tal-iskrin kif ukoll kemm huwa ħafif.